Grazzi għas-sit The Shift News u l-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizja, issa sirna nafu aħjar għalfejn Robert Abela u sħabu baqgħu jiddefendu lil Konrad Mizzi sal-aħħar. Stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li l-ħadd ġie ppubblikat il-ftehim li kien sar bejn Konrad Mizzi u s-Sokar tal-Azerbajġan. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista insisti li dan id-dokument jikkonferma għalfejn dejjem ivvutaw favur l-eks Ministru Konrad Mizzi fil-Parlament u għalfejn issiltu tant biex jaħbu il-kuntratt. U fi stqarrija l-kellima l-Enerġija Markentni Sammut fakkar illi biex sar dan il-proġett infetħu kumpaniji l-Panama, saru garanziji bankarji bla preċedent li rriskjaw l-ekonomija ta' pajjiż sħiħ, intrabatna li nixtru elettriku bil-oli, intrabatna li nixtru l-gas bil-oli, tfarku l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u fuq kollox inqatlet ġurnalista. Dan kollu biex ftit nies jieħdu 5,000 euro kuljum f'kumpaniji sigriti. Il-Partit Nazzjonalista qal li dan il-ftehim jikxef li l-Gvern ta' garanzija mingħajr ebda kundizzjoni u li kienet tfisser li l-poplu Malti jerfa' id-djun kollha li l-Electrogas setet tagħmel mas-Sokar. Dan apparti l-garanzija ta' 432 miljun euro illi diġà kienet ġiet żvelata snin ilu. Il-Partit Nazzjonalista qal li mhux tabxejn li l-Gvern għamel minn kollox biex jaħbi dan il-ftehim u rrifjuta li jippreżentaħ fil-Parlament. Apparti minn hekk illum qed insiru nafu li dan il-ftehim mhux talli ma ġiex diskuss mill-Kummissjoni Ewropea tal-li ġie moħħbi minna minħabba l-biża li jmur kontra r-regoli u l-prinċipji Ewropej, bil-konsegwenzi kollha li din id-deċiżjoni tista' iġġib magħha. U waqt li l-poplu qed iġorr il-pis ta' dawn l-iskandli kollha, it-Times żvelat li l-Gvern se jkompli jixxaħħaħ man-nies. Tant illi se jwaqqaf proġetti nazzjonali illi minnhom kien se jgawdi l-poplu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li dan qed isir fl-istess waqt illi huma se jibqgħu jisolħu l-miljuni minn fuq dar in-nies.